Il-prosekuzzjoni pubblika ta' Milan qed titlob sentenza ta' 5 snin u nofs ħabsa l-eks membru parlamentari Ewropea tal-Forza Italja Lara Comi li hija qrib ħafna tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil u tad-deputat Ewropew David Casa. Dawn kienu użawa qatih fil-kampanja tagħhom kontra Malta fil-fora Ewropej. Lara Comi tinsab akkużata li pparteċipat attivament f'sistema ta' tixħim, kontratti, nomini premeditati u finanzjamenti illegali fir-reġjun tal-Lombardija. Madwar 4 snin ilu hija kienet spiċċat taħt arrest f'dara brabta ma' akkużi oħra ta' korruzzjoni u frodi. L-akkużi jinkludu finanzjament illegali, korruzzjoni u frodi ta' madwar €9 għad-danni tal-Parlament Ewropew. Fost l-oħrajn Comi tinsab akkużata li ma' oħrajn ħolqot skemi li jwaslu biex tieħu eluf kbar ta' euro li ma kienitx intitolata għalihom. Dan sar permezz ta' rċevuti folots għal xogħol li fil-fatt ma kienx sar. Comi semmit ukoll brabta mal-iskandlu tal-ħasil tal-flus u l-korruzzjoni fil-Parlament Ewropew, il-Qatar Gate. Il-medja Taljana rrappurtat li fl-interrogazzjonijiet tal-Pulizija Belġjana l-allegat moħħ wara l-iskandlu semmija bħala waħda minn dawk li kellhom jirċievu €250,000 bħala għajnuna għall-kampanji elettorali tagħhom għall-Parlament Ewropew fl-2019. Fi żmien meta diġà kienu jeżistu dubji kbar dwar il-karattru ta' Comi, Busuttil u Casa kienu qed jistidnuha tiġi Malta biex titkellem kontra l-Gvern. Fost l-oħrajn kienet ġiet Malta f'konferenza ta' David Casa biex tagħmel akkużi li eventwalment spiċċaw imgidba mill-istituzzjonijiet Ewropej u mill-Awditur Ġenerali. F'ħafna okkażjonijiet il-kummenti ta' Comi kontra Malta kienu xandru fuq Net Television. Fuq kollox kien spikka l-appell ta' Comi qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2017 biex il-Maltin jivvutaw għal Simon Busuttil li ddeskrivitu bħala ħabib. Con l'amico David Casa e con tanti altri siamo assolutamente a vostro supporto e sostegno perché Malta deve essere finalmente libera. Forza al Partito Nazionalista, mi raccomando tutti insieme andiamo a votare e votate per Simon Busuttil Primo Ministro. Din mhix l-unika darba li l-Partit Nazzjonalista ġab jitkellmu favur u nies li mbagħad instab li kienu fil-qalba ta' skandli kbar.